Waqt l-intervista l-Ħadd filgħodu fuq One, il-Prim Ministru Robert Abela stqarr li l-maġġoranza tal-ġenituri Maltin iridu li jingħataw l-opportunità li jibagħtu lit-tfal l-iskola. Dan joħroġ minn sondaġġ li sar mal-ġenituri u li l-Prim Ministru stess stqarr li m'għandu l-ebda problema li jippubblikah. Aħna minna survey ukoll intern illi jurik li l-maġġoranza assoluta tal-ġenituri huma favur illi t-tfal imorru lura lejn l-iskola. Il-Prim Ministru qal li huwa jemmen fl-għażla biex il-ġenituri ma jkollhomx jibagħtu tfal l-iskola bil-fors, iżda stqarr li huwa importanti li nħolqu sistemi oħrajn li jiggarantixxu li l-ebda tfal ma jitħallew mingħajr edukazzjoni. Dr. Abela spjega kif is-sitwazzjoni llum hija differenti minn dik f'Marzu, hekk kif f'Marzu l-pandemija ħasdet lid-dinja u ħadd ma kellu esperjenza ta' kif jikkontrolla. Illum il-pajjiż għandu ċertu esperjenza u huwa preparat. Stqarr li llum il-Gvern irid jagħti każ is-saħħa, l-għejxien u l-progress soċjali u edukattiv. Robert Abela qal li huwa kruċjali li jkollna l-ftuħ tal-iskejjel u jemmen fil-preżenza fiżika ta' tfal fil-klassijiet. Meta mistoqsi dwar is-sitwazzjoni preżenti fil-Faċilità korrettiva ta' Kordin, il-Prim Ministru spjega kif bħalissa hemm serenità u rrakkonta kif dan raħu stess fi żjarat li jagħmel fil-ħabs. Innota wkoll kif ġiet indirizzata l-problema tal-indafa u l-vjolenza fil-ħabs. Stqarr li għad hemm affarijiet x'isiru però saru passi ta' ġgant u rrakkonta esperjenza li tixhed dan. Tkellimt ma' familja minn Ħal-Qormi illi sa qabel kien hemm Alex Dalli imexxi l-Faċilità korrettiva ta' Kordin kien ikollhom in-nies imorru jħabbtulhom il-bib f'Ħal-Qormi u jitolbuhom il-ħlas għad-droga sintetika li tkun ġiet mibjuwa lill-familjari tagħhom ġewwa l-ħabs. Fuq l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizja, il-Prim Ministru stqarr li fost it-termini maqbula mal-familja Karwana Galizja l-inkjesta kellha tingħalaq f'9 xhur. Spjega kif l-imħalfin talbuh biex din tiġi estiża ta' Diċembru u dan huwa qabel miegħu. Madankollu qal li din ser tkun l-unika estensjoni hekk kif il-Gvern tar riżorsi kollha tiegħu biex issir din l-inkjesta. Jien nappella f'kull inkjesta, f'kull proċess ġudizzjarju għall-ispeditezza. M'għandekx għax tkaxkar inti biex issir il-ġustizzja iktar ma ttawwal, iktar issir il-ħsara.